Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qed jibqa' jsostni l-pożizzjoni tiegħu li jrid referendum għal proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, anki jekk il-Partit Nazzjonalista kien wiegħda f'manifest elettorali ivvota favur il-proġett f'riżoluzzjoni fil-Parlament u sa ftit tal-ġimgħat ilu kiteb dwar il-ħtieġa tal-link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer fid-dokument ta' qabel il-baġit. Skomdu jwieġeb fuq x'qaltlu l-Kamra tal-Kummerċ Awċija li qalet li referendum issa mhux il-pass meħtieġ u l-kummenti tal-kap tal-Oppożizzjoni ħolqu inċertezza, Bernard Grech kien fexxi attakka l-Gvern li anki ppubblika l-istudji kollha li saru, tant li anki fi stqarrija il-Kamra tal-Kummerċ Awċija provdiet ħolqa għal dawk l-istudji li jista' jaqrom kulħadd bil-libertà kollha. Dan il-gvern sabbat saqajhu ma qalinna xejn iktar dwar il-mina. Mal-PN vota fil-Parlament favur. F'Ottubru anka semmejta fil-privacy document ukoll. U allura iva rigward il-mina hemm bżonn li l-gvern finalment jagħtina l-istudji kollha. Ma' Bernard Grech qablu deputati nazzjonalisti oħrajn fosthom anki Jason Azzopardi li kien min tal-ewwel qabel ma' Bernard Grech fuq referendum dwar il-mina. Deputati oħrajn qalu l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-mina dejjem kienet konsistenti, anki jekk ftit ta' xhur ilu l-Oppożizzjoni votat favur il-mina fil-Parlament u issa qed titlob referendum. Naqbel ħafna ma dak li qal Dr. Grech għax jafrott il-loġika naħseb ir-referendum huwa importanti ħafna. Taqblu mal-kap tal-Oppożizzjoni li qal li jrid referendum dwar il-mina? Tal-Oppożizzjoni kien konsistenti kif kien dejjem il-Partit Nazzjonalista fuq il-kwistjoni tal-mina. Kap tal-Oppożizzjoni li qal huwa konsistenti ma' dak li jgħid il-Partit Nazzjonalista. Le, definitely not. Thank you. Id-deputat Awċi Joe Ellis ukoll qabel mal-kap. Taqbel mal-kumment ta' kap tal-Oppożizzjoni brabta mal-mina bejn Malta u Għawdex. Hemm bżonn nisir referendum iva. Deputati oħrajn kienu skomdi jwieġbu b'mod ċar dwar xi jrid il-Partit Nazzjonalista fuq il-mina. Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni kien ċar ħafna u naħseb jinftiem ċar ħafna. Li intom taqblu mal-kap tal-Oppożizzjoni tridu referendum dwar il-link permanenti bejn Malta u Għawdex? Inti trid. Intom tridu referendum? Għatlek inti xixtieq. Mhux importanti x'nixtieq jiena. Importanti. Taħrab li mill-mistoqsija. Huwa xogħol il-mistoqsijiet. Intom taqblu Kien ċar ħafna kap tal-Oppożizzjoni. Jiġifieri jrid referendum intu. Jiġifieri tridu referendum taqblu miegħu? Kien ċar ħafna kap tal-Oppożizzjoni. Kien hemm deputat nazzjonalista wieħed li mar kontra l-kap nazzjonalista u fakkar li l-Oppożizzjoni diġà suppost qablet fuq il-mina. Mhux diġà ħadna votaw fil-Parlament.